qalbi tajt kif ma tferraħni intrajt dejjem sibtek miej kont l-ossiġnu tiegħi meta ġo fija lajt warajja b'kuraġġ bqajt inti jex tajtek miej int kont l-ossiġnu tiegħi. Tgħidlix għalfejn, tgħidlix għalfejn, tgħidlix għalfejn. Tgħidlix għalfejn fil-qalb ma ċam serniet bħal donnu mħabbi fjamma li jintfil. Tgħidlix għalfejn, tgħidlix għalfejn, tgħidlix għalfejn. Xalot mill-lejanza sens l-umanita ġarma l-urdet xi darba forsi nindunaw li kollha l-istess mewġedi nippruvaw nagħtu salvaw voċeja. Ħalli rasek fejn is-siba tkun l-awabi il-bib miftuħ bonġi fira sunna tajba biex tkun aħbar in-nies. Ħalli rasek fejn is-siba tkun l-awabi il-bib miftuħ bonġi fira sunna tajba biex tkun aħbar in-nies. Emmek rajna ċabċipa kbira, rajna siltiet u numri abbinati ma' kull kanzunetta issa fidejkom biex tivvotaw.